Kristjana abbandonat l-bina f'Settembru li għadda f'Buġibba għax ma kienx f'pożizzjoni mentali li tieħu deċiżjoni tajba. Ikkonkludew dan l-esperti maħtura mill-inkjesta maġisterjali brabta ma' dan il-każ. Żvelat dan il-Gazzetta Kulħadd fejn ikkwotat sorsi qrib l-inkjesta immexxija mill-Maġistrat Joe Mifsud u li ngħalqet fl-aħħar jiem. Mill-eżitu tal-inkjesta jirriżulta li l-omm ma qalet lil ħadd li kienet ilha u dejjem argumentat li d-dera tagħha kienet qed tinbidel minħabba l-ħxuna. Dan sakemm wasal il-jum tas-7 ta' Settembru li fih weldet waħedha mingħajr ebda assistenza medika fl-appartament tagħha. Tul id-9 xhur ta' tqala hija qatt ma talbet għall-assistenza medika u fil-fatt qatt ma marret għall-vista ta' tabib. Il-Gazzetta Kulħadd irrapportat kif l-omm qalet mal-investigaturi li abbandonat it-tarbija sabiex tagħti futur aħjar lil-bina. L-analiżi tal-psikologa li ħadmet bħala parti mill-inkjesta maġisterjali ikkonkludiet li raġunament tal-omm hu batut u għandha dak magħruf bħala deficit konjuttiva li tmur għal soluzzjonijiet maġlin u mhux kapaċi tara fit-tul. Fil-fatt irriżulta li din hija xi ħaġa li ilha tgħix mal-mara żmien u l-esperjenzi trawmatiċi kemm fiżiċi u emozzjonali f'ħajjitha ħallew l-effett tagħhom. Minkejja li kemm Kristjano u kemm ħuħ ser jinżammu taħt ordni ta' ħarsien u fil-konfront tal-omm mhux ser jittieħdu passi kriminali, hija ser tingħata l-għajnuna prattika u emozzjonali biex tista' tkun omm tajba għal ulieda. Dan għax fost oħrajn għandha kundizzjoni li hi l-istess waħda li ħasdet il-ħajja ta' qrib viċin tagħha ta' età żgħira. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.